Inqatet kompletament il-lista ta' stennija għas-servizzi ta' Home Help Fawdex. Dan huwa servizz ta' għajnuna fil-qadi tindif tad-dar u dak kollu li jkun hemm bżonn li jsir li jingħata b'mod personali lill-anzjani li jażlu li jibqgħu jgħixu f'darhom. Il-Ministru l-ġdid tal-Għawdex Jacinta Caruana qalet illi wieħed mill-ewwel impenji tagħha kien propju li tindirizza l-qasam tal-anzjani speċifikament ġewwa l-Gżira Wċija. Dan għaliex tgħid Caruana mhuwiex aċċettabbli li anzjani li jeħtieġu l-għajnuna jitħallew jistennew ġimgħat jew xhur biex jingħataw dan it-tip ta' servizz. U wara l-eżerċizzju li sar biex tinqata' għal kollox il-lista ta' stennija se jiġi assigurat mekkaniżmu ta' evalwazzjoni ta' kull każ li jkun iktar effiċjenti u jevita dewmien u dbatija bla bżonn. Fakret li servizzi bħal Home Help għall-anzjani li jgħixu waħedhom ġo darhom kapaċi jkun l-uniku appoġġ jew sosten li dawn qed jirċievu. Se nkunu wkoll qed nimbarkaw fuq proċess ta' riformi biex indaħlu wkoll servizzi ġodda li dak li kien hemm diġà eżistenti insaħħuh, però wkoll anke ndaħlu l-kunċett tal-anzjanità attiva nifilzaw ukoll anke fil-modus operandi ta' dan id-dipartiment ta' din is-sezzjoni biex ukoll anke nkunu nistgħu inkomplu b'ħidma li diġà kienet bdiet fil-leġislatura li għaddiet u dak li nkiseb sa issa jkun ukoll anke jiġi imsaħħaħ, sostnut u mifrux iktar biex jibbenefikaw minn iktar nies.